Ħallejtna ħesrem u bla kliem. L-att ta' mħabba ta' is-sagrifiċċju u l-kuraġġ li wrejt biex it-tifla ma tweġġax kien xhieda tal-karattru b'saħħtu illi kellek. Ħallejt vojt kbir, imma aħna gburin bik. Dan huwa il-messaġġ li twassal meta tlieta ngħatat l-aħħar tislima lil Chantal Gawci fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan, fejn ħafna nġabru biex iselmu lil din l-om ta' 38 sena illi tilfet ħajjeta fit-traċedja nhar l-10 ta' April wara illi b'mod mill-aktar sfortunat ċerdet il-vettura tagħha għal fuqha. Xhieda fil-post kienu spjegaw kif il-mara provat minn kollox biex twaqqaf il-karozza tagħha milli tibqa' nieżla l-isfel waqt li f'dak il-ħin kien hemm proprju binta ta' 6 snin fil-vettura. Matul l-omelija waqt dan il-funeral, Patri Charles Mallija saħaq kif Chantal wriet xi jfissru verament l-imħabba u l-kuraġġ tagħhom milli lesta tħallas l prezz biex issalfa lil-wild tagħha. Intqal ukoll li Chantal ma kienx biss somm, imma kienet bint kienet ħabiba li dejjem kienet lesta sabiex tgħin lil ħaddieħor, tilqgħu bidrija miftuħin beraħ u bitbissima mimlija ferħu tama. Tul dawn il-jiem bosta kienu dawk fuq il-medja soċjali li ġiddew il-memorji sbieħ li għandhom ta' din il-mara li kienet dejjem tara kif tagħmel biex kull attività bejn il-ħbieb jew qraba tagħmilha waħda memorabbli. Dawk preżenti tlieta filgħodu għalkemm imnikta bit-telfa ta' Chantal u ma ċerti li l-att kuraġġjuż tagħha se jkun qed jibqa' mfakkar bil-memorja tagħha tibqa' ħajja għas-snin li ġejjin.